Il-pulizija arrestat 3 persuni wara sejba kbira ta' droga allegatament raża tal-kannabis li kienet qed tinżamm moħbija fuq palet f'garaxx ta' Sliema. Din il-qabda ta' droga saret waqt rejd mill-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra droga u tar-Rapid Intervention Unit fit-triq Metju Police. Xhieda fuq il-post fejn seħħ ir-rejd qalu ma' One News li l-pulizija deru deħlin fil-garaxx ta' blokka li qed tinbena b'ħeffa li ma bħala. Fi ftit ħin ingħalqet it-triq u nħolqot kommozzjoni sħiħa meta l-pulizija deru joħorġu qatt ta' persuni mmanettjati. 2 minnhom ittieħdu direttament id-depot tal-pulizija fil-Furjana, filwaqt li raġel ieħor baqa' jinżamm fuq il-post sakemm inħarġet is-sustanza kollha tad-droga. Viżibilment emozzjonat u aġitat, ir-raġel li allegatament huwa Taljan derjatti wiċċu mill-kameras b'maktur tal-karti, filwaqt li beda jpejjeb sigarett fuq qadba ta' binja faċċata fejn saret is-sejba. Il-pulizija baqgħu fuq il-post sakemm l-esperti tal-forensika ddokumentaw ix-xena kollha tar-reat li fil-mument kienet qed tintuża bħala maħżen għal ħaddiema li kienu qed jagħmlu xogħlijiet fil-blokka tal-appartamenti. Ftit qabel it-3 ta' wara nofsinhar il-pulizija deru jabbu numru ta' kaxxi mimlijin bis-sustanza illegali fil-van u minn hemmhekk ittieħdu d-depot tal-pulizija taħt sigurtà stretta b'iskorta armata mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Nifhmu li dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali bil-pulizija mistennija tressaq li 3 persuni l-qorti fil-jiem li ġejjin u ma mistennija jitressqu taħt attakkużi fosthom possess u traffikar ta' droga. Din kienet it-tieni qabda kbira ta' droga fi żmien 15 war li dwana flimkien mal-pulizija sabu tunellati ta' droga moħbija fazz ta' containers fil-Freeport.